kellna każijiet ta' nies li lesti biex jiġu operati, kienu lesti sawmin, jiġifieri lesti għall-operazzjoni, u fl-aħħar minuta ikkanċellawhom u sakemm tkun daħlet emerġenza minn flok dak il-każ xi ħaġa iktar urġenti minn dak il-pazjent, dik hija understandable u nħallu f'idejn il-professjonisti. Imma li mbagħad jidħlu każijiet li huma inqas urġenti mill-każijiet ta' dawn il-pazjenti, għandna pazjenti li qed ibagħtu ħafna.